F'Jannar ta' din is-sena l-impjiegi reġistrati bħala full-time żdiedu b'4.6% filwaqt li dawk part-time żdiedu bi kważi 10% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Dan ħareġ minn ċifri uffiċjali mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li spjega li l-provvista tal-ħaddiema żdiedet b'kważi 4% għal total ta' kważi 246,000. Rigward xogħol irreġistrat full-time l-istatistika tal-NSO turi kif meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet l-akbar żieda f'impjiegi kienet fis-setturi tal-akkomodazzjoni u tas-servizzi tal-ikel bi ftit aktar minn 1500 persuna. It-tieni l-akbar żieda kienet fis-settur tal-kostruzzjoni b'aktar minn 1300 persuna. Ix-xogħol irreġistrat full-time żdied ukoll fis-settur privat b'żieda ta' aktar minn 10,000 persuna jaħdmu għal total ta' aktar minn 193,000 persuna. Fis-settur pubbliku l-impjiegi full-time żdiedu b'756 għal total ta' kważi 51,500. Dawk irreġistrati full-time u li jaħdmu għal rashom ukoll żdiedu meta mqabbel ma' Jannar tal-2021, żieda ta' 986 persuna. F'dan is-settur dawk irreġistrati bħala ħaddiema żdiedu bi kważi 9,800. Iż-żieda fl-att ġieli reġistrati b'impjieg full-time telet b'4.3% filwaqt li n-nisa li jaħdmu full-time żdiedu b'5.1%. Intant f'Jannar li għadda dawk irreġistrati b'xogħol part-time żdiedu bi kważi 10% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena ta' qabel. L-akbar żieda kienet fis-setturi tal-attivitajiet professjonali, xjentifiċi u tekniċi b'aktar minn 1080 persuna. Isegwu hemm setturi tal-akkomodazzjoni u tas-servizzi tal-ikel hekk kif kien hemm żieda ta' 772 persuna. In-numru ta' nies li kellhom impjieg full-time flimkien ma' dak part-time ukoll żdied bi kważi 14% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena ta' qabel għal total ta' aktar minn 36,500. Dawk l-impjieg primarju tagħhom kien dak part-time jammonta għal kważi 33,000 persuna, żieda ta' 6% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena ta' qabel.